Għamil mel-ħanaddu għal-porzjon li jmiss mill-priedka ta' Ġesu fuq il-muntanja, Mattew 5, minn vers 43 sal-aħħar tal-kapitlu. Ġesu jgħid: Smajtu li ngħad ħobb il-proxmu tiegħek u qobod il-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom ħobbu lill-għedewa tagħkom u jtolbu għal dawk li jippersegwitawkom ħalli tkunu ulied missierkom li hu fis-smewwiet. Għax itella x-xemx tiegħu fuq il-ħżiena u t-tajbin u jibgħat ix-xita fuq il-ġusti u l-inġusti. Għax jekk tħobbu l dawk li jħobbukom, xi premju għandkom? Ma jagħmlux saħansitra d-dazzjarji l-istess? U jekk issellmu l-ħudkom biss, xi tkunu qed tagħmlu iżjed mill-oħrajn? Ma jagħmlu saħansitra l-ġentili l-istess. Kunu intom perfetti bħalma missierkom ismewwieti u perfett. Amen. Missier ta' smewwiet. Tiba tiegħek hija tant evidenti għalina, tant kotrana, tant abbondanti. Għadna kif rajna dwarha minn dan is-salm sabiħ il jurina l-involviment tiegħek ma' wlied il-bnedmin, kif inti teħles, tillibera, tifdi, tipproteġi. Aħna mulej ninsabu fidejk. Inti Alla s-setani l-omnipotenti, għana ma xejn lif trapp u rmiet. Tafal li inti kapaċi tiffurmah biex ikun trofew tal-grazzja tiegħek. Nitolbuk għalhekk mulej biex ukoll quddiem dan il-diskors li għadna kemm smajna minn fom Sidna Ġesu, tatina mulej dik il-qalb tenera, dik il-qalb illi tilqa kliemu taraf li huwa kliem ta' awtorità divina sabiex inkomplu nimbidlu fi xbija tiegħu. Għax dan huwa lan kbir tiegħek. Li inti kollok familja kbira bibnek Ġesu bħala l-kbir fost ħafna aħwa. Tolbuk għalhekk mulej biex bl-ispirtu tiegħek tallimna inta lodu u għamil mulej li l-kelma tiegħek kollha ta' bilħaq impatt fuq ir-ruħ tagħna. Da tolbuh f'ismu u għalih. Amen. Jekk għami imexxi għami nafu x'jiġrilhom, mitnejjaqgħu fil-ħofra. Faċilment f'soċjetà, f'komunità, f'reliġjon wieħed jassumi illi s-superjur tiegħu l-għallim tiegħu qed jagħmlu ħwejjeġ tajba. U allura ma jindenjax ruħu jiċċekkja, joqgħod fuq il-kelma tiegħu u bekk jibda jidħol l-isball. Jekk ma nżommux il-pożizzjoni illi rrid nara bil-miktub fil-kelma mqazzat Alla, jiġrina l-istess. Il-lut ta' żmien Ġesu għadu fuq ir-rabbini tagħhom, ir-rabbini li ppożaw bħala l-esperti tal-liġi, però spiċċaw biex għalmuhom ħafna affarijiet żmanġati, affarijiet mawġa, żiedu fejn qablilhom li narawha tiġri sallum il-ġurnata minn wieħed mill-10 kmandamenti. Kif jista' jkun il-Knisja Kattolika Rumana taqtaw barra u ma tagħlmux lin-nies. La tagħmel ebda xbija minqux għalik taħwiex fis-sema fl-art jew taħt l-art. U frattant jagħmluhom bħala xi ħaġa aċċettata, komuni. Kemm kapaċi l-iżball mhux biss jidħol imma ħaxxen l-eruq u jsir bħalli kieku huwa n-normal. Hawnhekk Ġesu f'din il-parti tal-priedka tiegħu qed jikkoreġi dawn l-interpretazzjonijiet folots jew tagħlim żvijat illi il-poplu ludi qed jirċievi mingħand il-rabbini tagħhom. Waħda mis-sayings, mill-għajdut illi kienet qisha proverbju fost il-lud kienet ħobb il-proxmu tiegħek u qobod il-għadu tiegħek. Però mnejn tagħmlu għadin? Għaliex ħobb il-proxmu tiegħek qiegħda fit-Testament il-Qadim, fil-Bibja tagħhom, imma qobod il-għadu tiegħek kienet żieda
illi huma konvenjentament aċċettawha, żiduha għax pretendew li kellhom id-dritt jażlu huma min huma il-proxmu tagħhom. Aħna nafu il-proxmu tagħna huwa kulħadd, kull bniedem u x'inhu l-lewn tiegħu, is-sess tiegħu, l-isfond tiegħu, ir-reliġjon tiegħu, kull bniedem huwa il-proxmu tagħna. It-teorija nafuha. L-isfida tagħna hija illi nippratikaw dik it-teorija li nħobbu l-proxmu tagħna, nħobbu lill-bnedmin kollha. Però ma kienx hekk fil-każ tal-Lut. Lut, pereżempju wieħed mill-Galilea kellu dritt li jgħid jiena nħobb in-nies tal-Galilea għax dawk huma l-proxmu tiegħi. Qed tifhem? Wieħed Fariżew normalment kien iħobb aqtaw il-min? Il-Fariżej bħalu. Qed tifhem? Allura n-nies tal-qata tiegħu. U l-bqija kellu dritt li ikun indifferenti lihom jew jobodhom. Din ovvjament ma kienx it-tagħlim tal-Testament il-Qadim. Tiftakru dik l-episodju fejn kien hemm avukat tal-liġi u l-Ġesu ikkonfronta qallu li huwa x'għandi nagħmel biex nert il-ħajta dejjem. U Ġesu qallu x'taqra fil-Bibbja tiegħek. U għallu li naqra huwa li għandu ħobb il-morala tiegħi b'qalbi kollha, bruħi kollha, bil-qawwa tiegħi kollha u l-proxmu tiegħi bħalek innifsek. U Ġesu qallu sewwa qed, mur u għamel hekk. Mur u għamel hekk. U liħor jiġġustifika lu nnifsu bħalli kieku dik nafuha, però għallu min hu l-proxmu tiegħi. Li kienet mistoqsija relevanti ħafna għax in-nies bejniethom kull xaqblu minn il-proxmu tiegħi. Għalija l-proxmu huwa dawn in-nies u mhux dawk. U inti kellek is-sett ta' nies tiegħek u mhux ħadd ieħor. U allura nifhmuha l-mistoqsija ta' dan l-avukat. Min hu l-proxmu tiegħi? U Ġesu għallu l-istorja tal-Samaritan it-tajjeb. Bażikament għallu inti ludi. Tajjeb, il-proxmu tiegħek huwa anke jekk ikun Samaritan li intom ma taħmluhomx is-Samaritani u todduhom bħala rivali tagħkom u tissuspettaw fihom u dal-affarijiet kollha. Benġidu l-istorja fejn propjament kien Samaritan illi resaq biex lil wieħed ludi illi inqabad vittma ta' dawk il-briganti attakkawh. U Ġesu allura isammar il-verità b'mod ta' bilħaq impressjonanti. Il-tagħlim tal-Iskrittura anke fit-Testament il-Qadim biss li kienet il-Bibbja tal-Lut dakinhar tajt ċaru tont li il-proxmu huwa kulħadd, il-bnedmin l-oħra, n-nies ta' madwarek, in-nies li fil-provvidenza tal-Alla tiltaqa' magħhom u tista' tagħmilhom il-ġid. Fil-Levitku 19 pereżempju, vers 17 naqraw la tmux lawnu lem tqasqas qalb kniesek la tixxiġ biħsara ta' demmajrek. La toboċ il-ħuk f'qalbek iżda widdeb l-ajrek u la titgħab biex bid-dnub minħabba fih. La tagħmilx vendetti u la tbejjitx f'qalbek lil ulit niesek iżda ħobb l-ajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. U jagħti eżempju anke jekk inti tinserta tiltaqa' ma' ħmar tal-għadu tiegħek illi jkun waqa' minħabba t-tabija li kollu fuq. Inta għandek tieqaf u tgħinu. Każijiet bħal dawn illi Alla wera biċ-ċar li l-proxmu tagħna huwa n-nies illi jinsertaw għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Ġesu hawnhekk allura jaqleb l-imwejjed xi ħaġa li kienet tant aċċettata ħobb il-proxmu tiegħek u ħobbot il-għadu tiegħek għawek qiegħed jikkontradixxiha. Qiegħed jgħid qed jikxef, qed jesponi it-tagħlim ħażin tar-rabbini. L-edewwa tagħna kulħadd għandu edewwa, rridu ma rridux xi ftit jew wisq. Alla wkoll għandu l-edewwa tiegħu. Dawk in-nies illi ma jridux jafu balla jew jiġħdu li jeżisti, dawn huma wkoll edewwa tal-Alla u frattant Alla li jobod kwalunkwe ħażen frattant xorta waħda ibierek lil min jobodu jew min ma jagħtix kasu. Kif ibierku? Billi jagħtih in-neċessitajiet tal-ħajja,
billi ibirku bis-saħħa. Fis-Salmi pereżempju naqraw is-situ twajjeb ma' kulħadd. Mhux ma' Iżrael biss. U twajjeb ma' kulħadd. U l-ħniniet tiegħu huma fuq l-emejjel kollha tiegħu. Alla saħansitra anke jitma' lill-bejjem tal-foresta. L-għasfur tal-bejt illi għajdina ma jqax mal-art jekk mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Din insejħula l-grazzja komuni tal-Alla. Alla li huwa twajjeb li juħsib il-ħolqien kollu tiegħu en masse. In-nies huma min huma illi Alla jagħnihom iberikhom bl-ikel, bis-saħħa, bid-djar, b'familji, relazzjonijiet tajba ma' ħadd ieħor. Dan kollha dinja hija xhieda kollha kemm tar-rieda tajba u sinċiera ta' Alla lejn il-bnedmin in ġenerali. Il-grazzja komuni tal-Alla. Illi Alla huwa jestendi il-ħniena, il-kumpassjoni, simpatija tiegħu man-nies in ġenerali tad-dinja. Però hemm ukoll il-grazzja speċjali tiegħu. Il-grazzja speċjali illi kif nafu hija riservata għal magħżulin tiegħu. Il-Bibja tiċċelebra ħafna dan il-fatt li Alla ħatar nies mill-eternità illi jiddetermina illi wassalhom għal glorja eterna. Billi jaħfrilhom dnubietom, jagħtihom qalb ġdida, imexxihom fil-modja tal-qdusija u finalment jilqaħħom fil-glorja tiegħu, fid-dar tiegħu fis-smawiet. Ġeremija 31 pereżempju Alla jgħid illi jiena ħabbejtek b'imħabba ta' dejjem u għalhekk jiena komplejt inżomm għalik il-fedeltà tiegħi. Alla illi la darba isejħilna jarfinna l-Evanġelju, jiġġustifikana dinja kollha il-ħniena speċjali tiegħu. Pawlu wkoll jgħid illi Alla berikna b'kull barka spiritwal f'imkien ta' smewiet bħalma għażilna fih minn qabel il-ħolqien tad-dinja sabiex inkunu qaddisin u bl-ħtija qudiemu fl-imħabba ippredestinana biex inkunu ulied adottivi tiegħu. Mhux kulħadd jirċievi din l-imħabba speċjali tal-Alla. L-imħabba li twassal għal glorja eterna. Però rridu wkoll nifirħu nitennew u narfu illi Alla għandu din l-imħabba ġenerali lejn il-bnedmin kollha. Alla li provdi l-ikel, is-saħħa u elf bark oħra anke lill-infidili, anke lin-nies ta' kwalunkwe reliġjon, ta' kwalunkwe pajjiż, ixin id-dispożizzjoni tagħhom lejh, Alla xorta waħda jestendi lehom it-tjieba tiegħu. Il-fatt li Alla jagħti staġuni li jagħtu l-frott u jimla l-qlub tal-bnedmin bil-ferħ u l-għana. Vera? Pawlu jgħidilhom u qed ikellem lin-nies pagani f'belt jisimha Listra. Alla li jestendi il-tjieba ġenerali tiegħu lill-bnedmin. Ma rridux ninsew. Iva, illi Alla għandu mħabba ġenerali lejn kulħadd. Rumani 2. Pawlu infatti jgħid jaqgħu qed tmaqdar ir-rikkezzi tat-tjieba tiegħu. U tas-sabar tiegħu u tad-dewmien għall-għadab u ma tafx li t-tjieba tal-Alla tmexxi kall-indiema, ġifieri Alla juri t-tjieba tiegħu ma' nies li huma stinati kontrih huma mbedin minnu u Pawlu qal Alla qed jurik it-tjieba tiegħu bil-ħsieb li inti ddur lejh. Din hija xi ħaġa li tiġri kontinwament mad-dinja kollha. Alla li juri t-tjieba tiegħu ma' kulħadd. Frattant ukoll irridu ngħidu li Alla xorta waħda jobod fil-waqt li iħobb għax jagħmel il-ġid lill-bnedmin kollha, xorta waħda jobod il dawk li b'ostinazzjoni u b'nuqqas tandiema jibqgħu fil-ħażen. Tgħidu li qed tikkontraġġik innifsek qed tgħid Alla jħobb u jobod fl-istess ħin? Iva. Iħobb fil-li jagħmel il-ġid. Imma ma jara ebda pjaċir f'nies illi huma avversivi għalih, nies il qegħdin ħajdu hekk miġġildin miegħu. U di xi ħaġa li
taqra fejn taqra fl-iskrittura fis-Salmi pereżempju. Salm 5 vers 5 jgħidilna quddiem għajnejk ma jqfux il-kburin. Il-dawk kollha li jagħmlu l-ħażen inti tobgħodhom. Qed jgħidlu David il-Alla. Il-dawk li jagħmlu l-ħażen inti tobgħodhom. U Salm 11 l-istess ħaġa. Jifli l-mulej l-ġust, iżda tobgħod ruħu lil-ħażin u lil dak li jħobb il-vjolenza. Ġifieri rridu niksbu dal-bilanċ. Meta nqisu lill-Alla, meta nħarsu li Alla. Alla li huwa tajjeb ma' kulħadd għax jagħmel il-ġid il kulħadd, jagħtihom barkiet temporali u fl-istess ħin jobgħodhom għax huma avversivi għalih. Jinsabu taħt il-ġudizzju tiegħu. Għaliex mhumiex rikonċiljati miegħu. Anke aħna kif ġej fid-dinja. Aħna llum aħna uliet Alla, tajjeb dixxipli ta' Sidna Ġesu, Pawli jgħid li aħna darba konna uliet il-għadab tal-Alla l-istess bħal l-oħrajn. L-istess bħal bqija tan-nies. Mela, hawnhekk meta Ġesu qed jgħid li ħobbu lill-edewa tagħkom għax Alla wkoll ħobb il-edewa tiegħu. Tajjeb, qiegħed jaċċentwa, qiegħed jirreferina għal din l-azzjoni provvidenzjali tal-Alla illi ġid u barka lill-umanità kollha. Allura dixxipli aħna li narfu l-awtorità ta' Sidna Ġesu fuqna, tajjeb, imisna nimitaw il-missiena. Ħobbu lill-edewa tagħkom. Ħobbu lill-edewa tagħkom. Inħobbu kemm lil min ħobbna kif ukoll lil min jobodna. Hija kwistjoni tar-rieda din, hija kwistjoni tar-rieda filli tagħmel il-ġid u tixtieq l-avvanz ta' ħaddieħor. Bħala membri fil-patt ġdid li Alla stabbilixxa magħna aħna obbligati li nsegwu dawn id-domandi proposti hawnhekk. L-għonet inħobbu li l-edewa ma jfissirx illi jiena inkun emozjonalment attirat lejn xi ħadd li qed jidajballa, lejn xi ħadd li qed jipprova jagħmel li ħsara. Emozjonalment m'intix qed tħossok miġbut lejh vera, għax infatti qed jagħmel id-deni. U frattant nista' inħobbu billi pereżempju nitlob għalih. Ma nistax niggustah il għaliex l-imġiba tiegħu mhux ma toġobx lili, laqqas toġob il-Alla. David f'Salm 139 l-Alla jgħidlu ma nobodhomx il dawk li joboduk o Sidi. U ma nistmerx il dawk li jqumu kontrik nobodhom mibeda estrema. Din ma tmux kontra it-tagħlim ta' Ġesu hawnhekk meta jgħidilna ħobbu l-edewa tagħkom. David meta ra nies li kienu edewa tal-Alla, nies inġusti, nies ħallelin, nies midajja, tajjeb, ma ra ebda pjaċir fihom. Emozjonalment ma setax jirrelata magħhom. U frattant naf kemm David ħabb l-edewa tiegħu fosthom Sawl illi prova jqotlu, tajjeb, meta ġie iċ-ċans biex ipattilu ma pattilux. Ħobb l-edewa tiegħek ifisser li inti tkun ikkonċernat ġenwinament għall-ġid anke tal-edewa u speċjalment tas-salvazzjoni eterna tagħhom. Għalhekk Ġesu jgħidilna jtolbu għal dawk li jippersegwitawkom, għal dawk li provaw jagħmlulna ħajjitna diffiċli, iqassu kontrina, ma jaħmlunix pinġuti minħabba l-fidi tagħna f'Ġesu. Ġesu qed jgħidilna itolbu għal dawk li jippersegwitawkom. Ida darba nafu d-destin etern, d-destin terribli ta' dawk li jibqgħu ostili lejn Alla. Fin-nuqqas tandiema jeħtieġ li ninterċidu għalihom, nitolbu għalihom. Anke meta titlob għal xi ħadd illi taf fi żgur li ma jaħmlekx, qed jagħmellek il-bsaten fir-roti, tajjeb, l-atteġġament tiegħek lejh se jinbidel. Rridu dejjem impattu d-deni bil-ġid. U rresquhom lejn Kristu u lejn il-fidi tal-Evanġelju. Xi ħaġa li il-Testament il-Qadim jenfasizza ħafna, Proverbi 20 vers 22 pereżempju jgħidilna la tgħidx ħanrott id-deni b'deni
afda fil-mulej u jeħilsek hu. F'sitwazzjoni meta inti xi ħadd tagħmellek id-deni, ir-reazzjoni naturali tiegħek li tipprova tpattija. Le, afda fil-mulej u jeħilsek hu. Kapitlu 24 tal-istess ktieb vers 28 la tkunx wieħed għal xejn kontra għajrek u la tqarrab xoftejk, la tgħidx nagħmillu bħal ma għamilli, inrodlu dak li ħaqqu, tgħidix dik. Inrodlu dak li ħaqqu. Tkun qed taqa' għalih. Aħna uliet id-dawl, mhux uliet id-dlam. Bħala uliet id-dawl, tajjeb, Ġesu jgħidilna jien id-dawl tad-dinja m'jimxi warajja ma mxiex aktar fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Nafu li din dat-talim ta' Ġesu huwa sfidanti, però Ġesu ta' bilħaq jatina l-ispirtu tiegħu biex nkunu kapaċi inwettquh. Inħobbu il-ledewwa tagħna ma jfissirx noqogħdu passivi waqt illi l-ħżiena jibqgħu jagħmlu l-ħażen. Jiġifieri ma stax jiena norbot idejha u dak li jkun qed jagħmel lid-deni u nibqa' ma nagħmel xejn. Qed tifhem? Le. Meta Ġesu ra nies li kienu qed jagħmlu l-ħażen waqqafhom. Meta ra illi kienu qed jaqilbu it-tempju tal-Alla u jagħmluh dar tan-negozju, qar tal-ħallelin, Ġesu ħa azzjoni drastika. Qabad il-ħbula, għamilhom sawt u beda jkeċċir kulħadd il-barra. Għaliex? Għax Alla l-isem tal-Alla huwa onorabbli u m'għandux ikun ikkalpestat jew deżonorat minn nar bnedmin. Meta tara xi ħadd qiegħed jagħmel ħażen, id-dawar xħarsek lil naħa l-oħra. Ħatħobbu billi twaqfu, billi tikkoreġih, billi titlob għalih. Tajjeb? Allora b'mħabba hekk persistenti u regolari Ġesu jgħidilna intom tkunu ulieti l-ogħla. Alla l-ogħla, Alla s-suprem, kif se nuru b'mod konkret, b'mod innegabbli, b'evidenza qawwija illi aħna ulieti l-ogħla, billi nkunu nixbħuh f'dan l-aspett. Bħalma Alla jipprovdi l-ikel u n-nifs u kollox lin-nies illi joboduh, hekk ukoll tkun id-dispożizzjoni tagħna. Alla u li Alla imisshom iġorru fuqhom dan it-timbru indelibbli tal-karattru morali ta' Alla l-Missier. Kif ħalli narfu? Well, nistgħu nirraġunaw narfu billi inxandru l-verità iva, importanti. Aktar mill-verità li tkun hemm il-backing morali ta' ħajja illi tixbaħ il-dik ta' Sidna Ġesu. La darba għallu mimli mħabba, mimli grazzja u ġenerożità, imqar ma' nies illi huma l-dewwa tiegħu il-Kristjan imissu jkun jixbħu. Għax l-imħabba hija il-fatt li inti tagħmel il-ġid u tixtieq l-avvanz spiritwali u materjali ta' ħaddieħor, din waħda mill-marki indispensabbli ta' bniedem imwieled mill-ġdid. Kif inkun naf jiena twelidx mill-ġdid? Kif? Għax qalli xi ħadd? Le. Mill-evidenza. Mill-fatt tal-ħajja trasformata tiegħi. Fejn qabel kont nobgħod il-ħaddieħor għal kull ħaġa ta' xejn timpattija, issa hemm dispożizzjoni ta' ħniena, ta' kumpassjoni la ħaddieħor. Ġwanni jekk jgħidilna fil-ittra tiegħu, aħna nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja għax inħobbu lill-aħwa. Min ma jħobbx jibqa' fil-mewt. Jekk int ma tħobbx, mingħajr riserva, mingħajr kondizzjonijiet, mingħajr ma toqgħod tgħid ħanħobb il-dawn u mhux l-oħrajn, tifhem, ma tista' b'ebda mod tajt illi inti mwieled mill-ġdid. L-imħabba hija evidenza, hija turija, hija l-prova illi aħna imsejħin mill-grazzja tal-Alla. Din hija sejħa l-aħwa biex aħna nimitaw l-Alla. Dik l-imħabba speċjali tiegħu. Mela kunu imitaturi tal-Alla jgħidilna Pawlu bħala tfal maħbubin u jimxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħabkom u tagħlu nnifsu għalina offerta u sakrifiċċju l-Alla bħala aroma jew bħala riħa tfuħ. Alla jesebixxi, Alla juri l-mħabba tiegħu nnifsu lejna
billi fil-waqt li konna għadna midinbin, konna għadna kontrieħ, Kristu mitalina. U hekk meta ħares lejn it-tali, avolja bħalissa qed jobodni, issa rrid inħobbu. Meta għadu tiegħi, għax ħallek kamil miegħi. Alla ħabni meta kont għadni għadu tiegħu. L-istess ħaġa rrid nagħmel jiena. Alla ħabbek meta kont għadu tiegħu. Kapaċi tirreċiproka. Kapaċi tagħmel l-istess. Thomas Fuller jgħid kieku Alla ma juriniex iżjed ħniena milli nuru mħabba li ħadd ieħor x'isir minnha. Aħseb ftit. Kieku Alla ma juriniex iżjed ħniena milli nuru mħabba li ħadd ieħor x'isir minnha. Imnalla aħna salvati bil-grazzja permezz tal-fidi u mhux mill-opri tagħna. Dan huwa vjaġġ li aħna nsabu fih, avventura ta' fidi illi rridu nitgħallmu iva. Ma nistax ngħid ma nsibiex fl-istonku tiegħi biex inħobb il-ladu tiegħi. Din hija l-modja tal-Vanġelu. Fil-verżjoni tiegħu Luqa jgħidilna ħobbu l-edewa tagħkom, għamlu t-tajjeb, selfu bla ma tippretendu xejn lura u l-premju tagħkom ikun kbir u tkunu quliti l-ogħla għax hu nnifsu twajjeb mal-ingrati ġimma dak li mhumiex kapaċi jgħidu grazzi mulej tal-barkiet li kuljum jirċievu minn għandu, kuljum gelgul bla qambra ma jaqta u mhumiex kapaċi u laqqas jiġihom f'moħħhom jgħidulu grazzi mulej. Maħna xorta waħda huwa tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Kunu mela għadrin uru modrija ġifieri bħalma missierkom juri modrija. Ġesu jgħid, infatti Alla jibgħat ix-xita tiegħu fuq il-ġusti u l-inġusti. Ma jgħodx jgħid ħanibgħatha fuq dawn u liedi u l-oħrajn noqtolhom bil-aks. Le, mħabba ġenerali. Providenza talla li turi tjubitu fl-avvenimenti ordinarji tan-natura. Alla li għat jagħmel distinzjoni bejn il-ġusti u l-inġusti u jaf min huma ġusti, jaf ukoll min huma l-inġusti, u frattant tjubitu hija tilħaq lil kulħadd, tilħaq lil kulħadd. L-ħwejjew nifhmu l-imħabba kif Alla jridna neżerċitawha mhijiex negozju fi żmien, mhix biċċa negozju illi jiena ħaddimha bħalissa matul omri, imma hija investiment għall-eternità. Mhix negozju fi żmien, imma investiment għall-eternità. Negozju fi żmien ġifieri, jekk jiena nagħmel pjaċir lil ħija, nippretendi li ħija xi darba oħra ħamel pjaċir lura. U xi jagħmel pjaċir lura, allura jien nerġa' nagħmlu pjaċir ieħor bit-tama illi ma jiddiżappuntanix, imma jerġa' jirreċiproka billi iħobbni lura. U nibqgħu sejrin hekk, ping pong. Sakemm tobni jiena ħobbok. Ma dik hija imħabba immatura ħafna, kważi qasija mħabba. Imma ħanejdu li hija mħabba. Ġesu qal imma id-dazzjar mhux hekk jagħmlu wkoll id-dazzjarji dawn li kienu nies tradituri ta' pajjiżhom, ħallelin. Tajjeb, Ġesu qal dawn il-pubblikani iħobbu l-pubblikani sħabhom. Imma x'in l-ispeċjalità fiha din? Xejn. Ma nix naġixxu fuq l-istess livell bħal briganti. Il-briganti brigant jaf iħobb. Lil min? Il-briganti bħalu. U jaf hemmhekk. Vera? Il-ħajja trasformata tagħna messa tirriżulta f'imġiba ta' mħabba ola fuq skaluna ola u b'mod aktar sinifikanti. Fatti Ġesu jasal biex jgħidilna b'mod sorprendenti kunu mela perfetti bħalma missierkom ismewwiet huwa perfett. Daqshekk jiddomanda minn Alla. L-istandard divin għad-dixxipli huwa li jkunu jixbħu il-karattru tal-Alla. Diġà aħna perfetti. Nisperaw li din nafuha. Diġà aħna perfetti. Il-perfezzjoni ta' Kristu hija mogħtija fil-kont tagħna. Hija akkreditata fil-kont tagħna. Alla libbisna bil-perfezzjoni, bil-ġustizzja ta' Ibnu Ġesu Kristu. Ma dik issa dik il-perfezzjoni jeħtieġ li nuruha. Jeħtieġ li nesprimuha.
Jekk għadna fil-bidu, iva ejjew ngħaddu l-qudiem biex tidher aktar u aktar. Perfezzjoni nimmiraw lejha prattikament, hija l-mira u l-ambizzjoni ta' kull Kristjan. Ta' kull Kristjan. Aħna magħdudin perfetti u allura rridu nsiru perfetti. Nifhmu għad id-distinzjoni? Alla jodna perfetti. Għaliex? Għax il-merti ta' Kristu huma imqiegħda fil-kont tagħna. Illiberati maħfura minħabba s-sakrifiċċju wieħed ta' Ġesu Kristu. U allura darba hawnhekk jeħtieġ nimmiraw lejn perfezzjoni. Dak li Alla tagħna b'xejn fibnu Ġesu jeħtieġ li aħna nuruh fil-ħajja tagħna. Ovvjament l-istandard li hawnhekk qed jagħtina Ġesu Kristu għall-ubbidjenza huwa impossibbli parti l-grazzja, huwa impossibbli. Infatti ftaktar quddiem fil-pridka tiegħu se jgħallimna kif nitolbu. Biex nitolbu l-Alla dawn il-neċessitajiet biex jibdilna qalbna, biex pereżempju fit-talba tiegħu aħfrinna djunna bħalma aħna naħfru lill-midjunin tagħna. Dik hija talba għal kull Kristjan illi hija tisiba fil-qalb tiegħu illi jaħfer għax diġà irċieva l-maħfra minn għand Alla. U allura għandu motiv qawwi, għandu r-riżors meħtieġa, għandu l-qawwa ta' Alla d-dispożizzjoni tiegħu. Allura tista' staqsi sejr nexxieli li jiena inħobb l-edewa tiegħi. Forsi l-edewa tiegħek jinsaqu huma membri fil-familja tiegħek stess. Illi qegħdin ifixkluk, qegħdin jiffittawk, qegħdin jagħmlu minn kollox biex jarawk skuntent. Jew forsi huwa xi kollega fuq il-post tax-xogħol tiegħek. Kollega aħna kapaċi nidentifikaw l-edewa tagħna li nafu li xi darba oħra pruvaw ħarbtulna ħajjitna u għadhom sissa. Sejrna xi noħobbuhom il dawn nies. Iva, jekk ta' bilħaq nappartienu għal Sidna Ġesu Kristu, jekk ta' bilħaq, mhux sempliċement ngħidulu sit, imma lesti li nagħmlu r-rieda tiegħu jirnexxina. Għaliex? L-ewwel nett, Ġesu nnifsu qal illi l-fidwa li jagħtina hu hija fidwa sħiħa. Mhux fidwa li tikkonsisti biss fil-maħfra tad-dnubiet u jħallina nafġu fid-dnub u jħallina bla disċiplina fuq nafusna. Le, hija fidwa sħiħa, Ġesu huwa determinat illi jagħmilna bħalu. Jagħmilna bħalu, moralment bħalu. Luqa 6. Jgħidilna student mhuwiex fuq li mgħallem tiegħu. Imma wara li l-istudent ikun ittrenjata għal kollox, wara li jgħaddim il-kors ta' dixxiplar, isir bħala l-għallim tiegħu. Isir, jiġifieri, b'dik id-dispożizzjoni, b'dik l-attitudni li anke nies li vilment qegħdin iweġġawna nkunu kapaċi mill-qalb nitolbu l-missier aħfrilhom. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Aħfrilhom. Mill-qalb. U nitolbuha mhux biex nimpressjonaw ħadd ieħor, imma nitolbuha għax l-imħabba t'Alla hija ta' bilħaq imsawba fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu mod ilna. Meta jiena ngħid fil-kredu jiena nemmen fl-Ispiritu Santu, qed ngħid li nemmen li Alla tani l-qawwa personali tiegħu biex attwalment inwettaq ir-rieda kollha tiegħu. Se jirnexxielna, iva, jirnexxielna jekk neżerċitaw fidi f'Alla. Bħal kollox, it-taqdis tagħna kif se naqtaw il-vizzijiet tagħna, kif se nikkoltivaw virtujiet sbieħ li jogħġbu lil Alla. Bil-fidi. Dejjem hija bil-fidi. Il-mogħdija tal-Kristjan tibda tkompli u tispiċċa bil-fidi. Meta jiena nafda f'Alla, Alla jagħmel miravilji bija. Meta jien nirreżistih, nibqa' kakkmat fl-istess nubiet ta' dari. Martin Luther King, il-famuż predikatur battista li kellu dal-moviment favur is-suwed biex ikollhom l-istess drittijiet bħal bojot. Vera, eroj mhux biss għall-Amerika, eroj għad-dinja. Martin Luther King jgħid kull espressjoni ġenwina ta' mħabba tiżvolġi minn ċediment totali quddiem Alla.
kif kapaċi nasa biex nħobb? Billi nċedi ruħi quddiem Alla. Noffri lu nnifsi sakrifiċċju ħaj l-Alla. Sakrifiċċju ħaj. Jien min nixtieq nnifsi. Missier mhux ir-rieda tiegħi, imma tiegħek tkun magħmula. Toġbok din ħobb il-għadu tiegħek, Ġesu qed jikmanda jiena. Mhux ir-rieda tiegħi, imma tiegħek tkun magħmula. Se jirnexxieli iva, jekk tħaddem ir-rieda tiegħek. Alla dak rieda, ħadd ma jista' jikmandak x'tagħmel, ħadd. L-għadu tiegħek ħadd. Int tagħmel li trid u bħala Kristjan tirraġuna u tajt jien irrid noffri r-rieda tiegħi fuq l-artal tas-sakrifiċċju. Ħanpoġġi r-rieda tiegħi f'idej Alla biex jagħmel biha li rrid. U allura bir-raġun l-Apostol Pawlu jgħid komplu aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u t-trejt. Għax huwa Alla li qed jopera fikom. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob lilu. Ġifieri li tkun li tasal biex trid biex tħobb il-għadu tiegħek, hemmhekk naraw evidenza tal-grazzja. Li Alla qed jaħdem fina rrieda jibdililna, qed isaħħaħilna biex attwalment iva mhux nażlu li joġobna bil-bibbja. Ma nobduha kollha kemm hi. Kollha kemm hi għall-glorja ta' Alla. Nagħlaq biex ngħid illi din hija l-modja qudiemna l-aħwa, din hija l-avventura ħajdu hekk qudiemna. Għax nafu li l-imħabba tagħna maħniex kapaċi nħobbu minn nfusna. Ma kapaċi nesprimu l-imħabba t'Alla li hu diġà investa fina. Kapaċi tkun avukat tajjeb mingħajr ma tħobb il-klijenti tiegħek vera? Kapaċi tkun tabib tajjeb mingħajr ma tħobb lill-pazjenti tiegħek. Ma tistax tkun Kristjan tajjeb mingħajr ma tħobb lil kulħadd. U kulħadd ifisser kulħadd.